it-talba ta' wara tqarbin. Wara tqarbin, is-saċerdot jippurifika l-kalċju u l-patena. Huwa importanti li wara t-tqarbin jinżamm skiet kif jitlob il-missal. Dan huwa skiet qaddis huwa parti miċ-ċelebrazzjoni. L-iskop tiegħu huwa li ssir l-għaqda tagħna l-fidili ma' Kristu permezz tal-Ispirtu Santu. It-tama tagħna għandha tkun li issa li nbdilna fi bnedmin ġodda ikollna sehem fil-ħajja ta' dejjem u jistħoq ilna nidħlu fis-saltna tas-sema. It-tislima u l-barka tal-aħħar. Fit-tmiem iċ-ċelebrazzjoni, saċerdoti bierek il-ġemgħa bil-kliem fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Il-poplu m'għandux jgħid dan il-kliem mas-saċerdot. Aħna inwieġbu biss Amen, għax huwa is-saċerdot li jkun qed jitlob il-barka tas-sema fuq il-kongregazzjoni ta' madwaru. Iċ-ċelebrazzjoni tintemm billi iċ-ċelebrant jgħid morru fil-paċi ta' Kristu. Wara din it-tislima ħadd m'għandu jżid aktar diskors bħal ikun infaħħar Ġesu Kristu jew xi diskors ieħor simili. L-Ewkaristija titkompla minna fil-ħajja u fix-xogħol tagħna ta' kuljum. Bi kliemna, b'għemilna inkunu xhieda tal-mewt u tal-qawmien ta' Kristu. Aħna inwieġbu inroddu ħajr lill-Alla. Inroddu ħajr lill-Alla għal dak kollu li għamel u li qed jagħmel magħna. Eluq. Wara dan kollu li smajna, issa nifhmu għaliex m'għandna qatt ngħidu ser nisma' quddiesa. Din tkun tfisser li se tkun biss spettatur, tħares, isek qiegħed f'teatru, tara x'ikun għaddej mingħajr ma tieħu sehem attiv li biex iċċabċab. Kif rajna biex tiswilna nakkwistaw il-merti kollha tal-quddiesa irridu nieħdu sehem ħaj fiha. Is-sagrifiċċju tal-Ewkaristija hija l-ġrajja tas-salvazzjoni li rridu ngħixuha.